Il-kobba mistennija titħabbel iżjed e kif is-sur ta' news fost iż-żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista qed jgħidu li deputati fost it-satax li sfiduċjaw lill-Lejdrin indelija fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' li bidlu fihomthom. Mux eskluż li jem numru sinifikanti u fost id-deputati jem li kienu oriġinarjament lejali lejn delija, saha il-sorstana li, li marieċi elabora izjet minn habba s-sensitività ta' situazzjoni kritika li jinsabfija il-kamp tal-oppozizjoni. Nifmu li meta l-President ta' Malta George Vella jibda jsejjaħ id-deputati kollha, se jkun hemm minnhom li sfiduċjaw lil delija f'vot sigriet iżda il l-President mhux se jgħidulu li għandhom fiduċja fl-isem propost ġdid ta' Teris Komodini Kakija għal kap tal-Oppożizzjoni. Bil-kundizzjoni li tibqa' anonima persuna qrib il-fazzjoni delija għalet li l News li dan li zvilup għajjem paniku fost il-fazzjoni ta' Simon li tritt ta' sigura u sostni s numerika wara teris komodini kakija. Dan kollu għet jitpoġġa f li Claudio kien il-kandidat oriġinali għal-kariga ta' kapta l-oppozizjoni u li da' l-irtirata wara li l-affarijiet komplew ruhom u marieċi uħroċun u f'din il-konfuzzjoni sħiħa. Fid-dawn li t-tieħed vot biex ġis fiduċjat Adrian Delija, il-President ta' Malta mistenni jitkellem ma' kull deputat fuq il-Bank tal-Oppożizzjoni, inkluż ma' Marlin Farrugia u Godfri Farrugia, li wkoll kienu ġew eletti f'dik meqjusa bħala l-koalizzjoni ta' konfużjoni. 1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kollali li xandru fuq One permets ta' One Play.